Preview. Preview. Insellem lit-telespettaturi ta' Mixzone ta' channel tal-Kamra Sportiva nilqakom għal dawn il-ftit kummenti, dawn il-ftit minuti ta' din is-serata rigward il-partita lil United rebħu away f'Turf Moor kontra t-tim ta' Burnley, tim neopromoss għal dan l-istaġun tista' tgħid wara xi telfiet li kellna fil-kampjonat kemm kontra Arsenal kif ukoll ma' Brighton telfa fid-debut ta' Champions League kontra Bayern Munich tasar rebħa biskor minimu ta' wieħed xejn, rebħa li bija ovvjament minn qawwu daqsxejn qalbna u nħarsu għal quddiem għall-lob li ġej. Kienet logħba tista' tgħid iddominata mit-tim tal-Man United għalkemm il-Burnley fl-ewwel minuti tal-partita tista' tgħid kellhom ċans tajjeb fejn rajna sejf ta' Onana, ċans mill-attakkant propjament l-attakkant kien Amduni fil-bidu l-ewwel ftit minuti tal-ewwel taqsima u rajna wkoll l-asta ta' Ramsey li setgħu kienu tista' tgħid Onana kien melub, però l-asta ovvjament salvatna f'dak il-ħin tal-partita biex ovvjament fil-25 minuta minn corner ta' Reguilon jasal goal minn Johnny Evans mis-center back l-ewwel bidu tiegħu mat-tim ta' Man United kważi tista' tgħid fit-8-10 snin akkwist li akkwistajna b'xejn mingħand Leicester City fejn sfortunatament il-VAR ħasret dan il-gowl li setat tella daqsxejn il-moral ta' dan il-plejer li għadu kemm ġie akkwistat kif qed ngħid bi free transfer ex-plejer li anke kien taħt it-tmexxija ta' Ferguson. Bl-istess plejer minn kważi nofs il-ground b'assist forma ta' lob tista' tgħid kien assist perfett jikkrossja lejn Bruno Fernandes li b'voli eċċezzjonali jeleb għal goaler jeleb għal kollox lil goaler Trafford, goaler Ingliż li jiddomina ma' l-Ingliżi mal-Under 21 tista' tgħid voli perfett, kontroll brillanti min-naħa tal-kaptin ta' Man United Bruno Fernandes. Ftit sekondi qabel tmiem l-ewwel taqsima. Voli li fakkarni ħafna fil-gowl ta' Van Persie li kien skurja kontra Aston Villa fejn f'dik il-partita fl-2013 konna rbaħna l-aħħar kampjonat. Is-supporters tal-Man United naħseb jiftakru ċara ħafna u ovvjament noħolmu u naħsbu f'dawn il-momenti sbieħ li nixtiequ nerġgħu ngħixu fil-jiem li ġejjin. Anzi, fis-snin li ġejjin, ħalli ngħidu hekk. Mela, fit-tieni ħaf kienet ħaf kwieta tista' tgħid bi ftit azzjonijiet minimi miż-żewġ timijiet. Rajna ġifieri li l-Varane ġie introdott flok Reguilon, plejer li qed joġobna ħafna fl-opinjoni tiegħi tliet lobiet performance eċċellenti mill-left back Reguilon. Mbagħad rajna l-introduzzjoni wkoll tal-akkwist il-ġdid Amrabat li għadu ġej mingħand Fiorentina blown, akkwist li għandi high hopes ħafna fih jien nemmen li jista' jkun il-missing link fil-midfield flimkien ma' Casemiro tista' tgħid nemmen li ħajkunu koppja tajba ħafna u ħajillinkjaw perfettament tul dan l-istaġun nistennew u naraw ovvjament l-introduzzjoni ta' Reguilon flimkien ma' Amrabat nemmen li ħankunu mixin il-qudiem anka b'Hojland li jidher li qed isib saqaf u ta' min isemmi wkoll li Onana ħa clean sheet iżidlu l-konfidenza għalkemm bħalissa l-medja fil-lob preċedenti bdiet tattakka ħafna ovvjament il għaliex bdejna nitilfu beda jaqla l-gols Onana nemmen li ħaj improvja u kuntent ħafna li akkwista clean sheet u kif ukoll tista' tgħid
kellu performance tajba. Finijiet ta' klassifika, ovvjament, wara 6 logħbiet it-tim tal-Man United jgħad 9 punti. Ovvjament, daqs Newcastle li kellhom golejada l-bieraħ kontra Sheffield United fi Bramall Lane. U ovvjament inħarsu lejn it-timijiet ta' qudiem għandek l-ewwel 3 timijiet li huma s-City, Liverpool u l-Brighton li kważi kważi diġà tajna minn magħhom, però ovvjament nibqgħu nemnu u nibqgħu nittamaw għal performances aħjar kemm jiġifieri fil-kampjonat għadha niddebuttaw fil-Carabao Cup. Ovvjament niftakru li aħna il-holders ta' dan il-kampjonat ta' din it-tazza illa għaliex is-sena l-oħra irbaħnija kontra t-tim ta' Newcastle bl-iskor ta' 2-2 u ovvjament nixtieq li niddebuttaw b'għada b'rebħa ħalli nkomplu mixjin f'din it-tazza u ovvjament inkunu nistgħu nerġgħu niċċallenġjaw biex nirħu din it-tazza kif qed ngħid għadha jmissna kontra t-tim ta' Crystal Palace li fl-eventwalità anka fil-weekend li ġej tista' tgħid li ħanerġgħu nilagħbu kontra dan it-tim fil-kampjonat mela. Kemm għada u kif ukoll is-sibt huma żewġ logħbiet li ħanilagħbu f'Old Trafford, jiġifieri f'Old Trafford qed nagħtu performances konna dejjem mirvejna tajbu qabel it-telfa ta' Brighton tista' tgħid konninna tul ta' partiti ma nitilfu anke mis-sena l-oħra u bekk nixtieq u nemmen ħafna li dawn iż-żewġ logħbiet jistgħu ikunu favorina u nistgħu nagħtu logħba tajba lil Crystal Palace kemm fil-Carabao Cup u kif ukoll fil-kampjonat. Ovvjament bħalissa huwa l-iktar żmien li rridu niffukaw ħalli nġibu kemm jista' jkun punti fil-kampjonat ħalli ovvjament ma ninqatawx minn ta' quddiem għax l-ewwel 4 postijiet huma post fil-kampjonat ta' Champions League kif kulħadd jaf. Bħala players fil-logħba ta' kontra Burnley l-logħba li għaddiet oġbuna ħafna kif semmejt Reguilon, Mejbri għalkemm għadu żgħir player li tela mill-akkademja semmejtu l-ġimgħa l-oħra li kien skurja kontra l-Brighton u żied il-konfidenza tiegħu reġa' kellu performance tajba u rajda xejn ta' improvement ukoll f'din il-partita ma nafx jaqblux miegħi is-supporters tat-tim tagħna f'Rashford. Rashford nemmen li kellu performance aħjar minn ta' qabel u anke wkoll Bruno Fernandes u kif semmejt diġà Onana clean sheet ovvjament iżidlu l-konfidenza u iżid fil-performance ta' dan il-goalkeeper li għadu kemm ġie akkwistat tul dan l-istaġun. Mela, nixtieq nafsakom li ħanaddu għar-riklami u wara r-riklami ħajkonna il-kummenti tal-kollega YouTuber tiegħi Karl Parnis li ħajkun qiegħed janalizza il-partita li Roma kellhom kontra Torino. Grazzi. Nfakkar li xirid nagħmel. Fl-attanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena sar ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom sar ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux ddiżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Buonasera. Il-bieraħ min jgħidlek żewġ punti mitlufin, min jgħidlek draw ġust. L-opinjoni tiegħi naħseb iktar kienu żewġ punti mitlufin għalkemm it-Torino kellhom parti mill-logħba u mhux tim li tarmih. It-Torino jien nammirrola ħafna l-coach tagħhom huwa coach tajjeb ħafna, Juric. Dejjem da ma jkollux xi plejers fenomenali. Biss il-gow ta' sabaħ tal-bieraħ stennejtu għax is-soltu storja. Atalanta kienu artefiċi fil-calciomercato u qalu u naħseb għamlu sew, ħanitkellmu dritt li l-Roma dirett konkorrent tagħhom le, ma jagħtux plejers. U din l-istess filosofija użaw għar-Roma speċjalment fil-każ ta' Ibanez kif semmejtilkom il-ġimgħa l-oħra. Mela ngħaddu għall-logħba. Azzjonijiet kontroversjali kien hemm tnejn. Kollha favur Roma, kien hemm lok għal żewġ penalties, speċjalment lejn l-aħħar tal-logħba, biss is-soltu referi għoġbu li ma jagħtihomx. Bir-rispett kollu, għandi ħafna xi ngħid fuq il-VAR. Fl-opinjoni tiegħi, il-VAR flok għamlet il-ġustizzja qed nara li l-VAR qed kabbar l-inġustizzja. Għalfejn? Għax ċerti deċiżjonijiet qed ikunu sfaċċati. Nibdew mill-ewwel azzjoni fejn naħseb li fl-opinjoni tiegħi Roma kellhom jingħataw penalti. Pallun jaħbad ċar kristall ma' jdejn il-plejer volontarju jew le skont ir-regoli huwa penalti u ma jingħatax. Mela nistgħu nkunu naf il-VAR x'qed tagħmel hemm biex tiġġal in-nies jirrabjaw aktar. U dal-każ mhux ġewwa l-Italja biss, anke ġewwa l-Ingilterra, x'inhu nsegwu ż-żewġ kampjonati. X'inhu l-vera skop tal-VAR? Li ndaħlu aktar nies fix-xena, li nġibu aktar flus minħabba television rights. Jiena għalija l-VAR huwa s-suwiċidju ieħor tal-futbol. Bħalissa dejjem ġie s-suwiċidju l-futbol. Il-flus li ġej mis-Saudi, il-flus li daw għalihom mhix problema, il-flus li qed joħonqu tfal żgħar bħal huma tfal tiegħu rajt m'iniex nippretendi t-tifel tiegħi ħajla fil-kampjonat Taljan jew Ingliż kieku nimxi ħarkub tejja il-mixja ta' Puttinu għal 3 darbiet. Imma bir-rispett kollu, naħseb li l-VAR sfortunatament il-futbol kissitu iktar u perswas li hawn min qed jaqbel miegħi fuq dil-punt. Ġbajna naraw viltajiet, mela għalfejn ħanibqgħu nippersistu biha biex din flok ġid qed tagħmel ħsara l-futbol. Għalfejn il-bieraħ żewġ penalti ċari favur Roma ma nitgħux handsball u strattonamento fil-kaxxa. Li deret plus għalkemm il-gowler nafu li l-kaxxa kbira hija tiegħu. All right, hemm mod u mod kif toħroġ. Di tal-VAR hemm bżonn li hekk nixtieq jekk hawn xi ħadd minnkom li qed isegwi nħu pjaċir naqsam din l-opinjoni magħkom u nagħdi l-kummenti tagħkom. Għax dan li jagħmel programm sabiħ li jkun live u nistgħu naqsmu l-opinjoni flimkien. Mela, ir-Roma mertament fil-vantaġġ għalkemm il-lob kien maqsum biss rajna li ir-Roma kellhom dik l-aħjar edge. Bħala players anka meta l-bieraħ bdew iġibu tar-Roma kemm sew jiswa t-tim tar-Roma u kemm jiswa t-tim ta' Torino, għandek di ta' Torino huwa smart jiswa 85 miljun u tar-Roma għandek 185 miljun. Imma x'inhi d-differenza? Għala biss ħaġa li rrid ngħid hija di tal-li tikol tħallas. Il-fatt u li players bħal Lukaku u Dybala huma mħallsin meritatament għax huma dawk in-nies bil-inqas żwizzo u fantażija u dik li dejjem kien qed jonqosna r-Roma players ta' dak il-kalibru li l-logħba jbiddililek f'sekonda. Fil-fatt kull mirra l-ewwel gowl tar-Roma ta' Lukaku naraw li
kienet invenzjoni titqis li dan kellu difensura għadu ġdid fuq pjuttost imma kemm huwa fin-nazzjonal Taljan imma mhux xi bħal meta ngħidu għandek xi difensur bħalma kienu Chiellini u hekk b'dewk l-esperjenza. Imma rasnu imma mbagħad kif jiġi is-sinjal u l-mument opportun. Lukaku he's a deadly person. Apparti minn hekk, mbagħad rajna il-gowl jien għalija l-bieraħ ħaġa ma biex ma' Mourinho. Minix u naħseb għandi xi moħħx jien ma laqas nitkellem jaħsbuni xi bniedem bikħedid jew hekk għax mhux it-tib tiegħi, ma l-bieraħ għalija jien żbalja Mourinho il-ħin ta' sostituzzjoni. Jien għalija stennejt u pretendejt li qabel saret is-sostituzzjoni kien jidħol ferm qabel Belotti, qabel Dybala, jiġifieri anke għalija għandek plejer għaddej minn forma bħal Belotti għandu xi ritorna lura. Imma kieku dik is-sostituzzjoni saret qabel naħseb li Torino forsi kien jiġi skansat jew evitat. Ħaġa qed toġobni wkoll hija di kif Mourinho u sħabu jemnu ħafna fil-plejer Indiċka. Indiċka il-qawwa tiegħu għadha ma ħarġitx. Anke meta jiżbalja jagħmel ċerti affarijiet qed naraw support morali. Għalhekk kellna ħabib tiegħi. Ħabib qed isegwi magħna Franco Bartolo u qed jgħidilna li l-VAR tajba, imma kif ħadmuha mhux tajba, għandu raġun. U dak huwa l-weġġa tagħna. Il-VAR iva suppost, u nerġa' ngħidha, suppost edem biex tevita l-human error. In this case, mhux tal-li qed tevita l-human error, tal-li l-human error kultant qed tiġġustifika u tġibu ġustizzja. U hemm li qed isir ħażin. U bekk ċerti nies irrabjati minħabba l-VAR, kellek tgħidli il-VAR kif qed tiġi mħaddma u l-human error, nippreferi l-human error. Aħna umani l-isport tal-futbol hija logħba fast, isiru azzjonijiet ta' malajr, ma tistax ikollok ċerti kontroll, imma nippreferi dak l-iżbal milli l-iżbal qed jiġi ivvilifikat. U meta ngħid ivvilifikat, di bħal meta il-bieraħ handsball ċar. Ma taħx. Għandek ċans ikkontroll għandek dubju, għalhekk qiegħda l-VAR. U second opinion. Jien ngħidlek kif qed titħaddem il-VAR u naqbel ma' ħabib tagħna Franco Bartolo u anke għandna wkoll issa kumment ta' Ġan Fenek qed jgħidilna Ġan naqbel mal-VAR, għad hemm ħafna żbalji fiha u mhux qed tkun ġusta ma' kulħadd. L-istess żbalji f'partiti differenti u wieħed jgħod u le. Mela, bib tiegħi kemm Franco kemm Ġan. Di saret għalfejn biex tiġġustifika l-ħażen jew biex telimina l-ħażen. Biex neħħi l-iżbal jew biex l-iżbal tagħmlu iktar weġġa lil dak li jkun. X'inhu l-vera skop? U qed nieħu pjaċir qed nara l-kummenti tagħkom. Iva nemmen li l-VAR kellha tkun imħaddma one way one measure ma' żewġ timijiet waqt il-logħba perfetta. Għax ħadd naqqas l-iżbal uman. Imma kif qed tiġi mħaddma u anke qed nara d-direttur tagħna jagħmel is-sinjali ta' approvazzjoni, mhix taħdem sew. Le. U dan huwa punt li qed ikisser il-logħba. U dan l-ilmen kbir qegħdu li ma ħatejt xejn fuq il-logħba prattikament. Li ngħid huwa li Roma li kien hemm dak l-iżbal li sfortunatament huwa parti mill-logħba u nġab id-dro. Imma is-sitwazzjoni kienet se differenti. Jiġifieri anke mal-Xembri qed jgħidilna li ma qbilx mal-VAR, il-Juve kien ħaqna telfa meritata, imma l-VAR ma tħadmitx sew fil-logħba. Prosit. Qed ġobni l-ġurija tiegħek Mark. Hekk sabiħ nitkellmu fuq il-futbol, mhux qisna tribujiet bla moħħ. Ara jien il-bieraħ ħassejt, imma mbagħad meta tara r-riżultat ta' Torino li ġebu droħ, kien ħaqhom mbagħad strictly speaking. Di anke u aħna rridu nkunu, speċjalment aħna permezz ta' dawn il-programmi tal-YouTube, ma nix nkunu isna dawk it-talibani. Jiena
Meta Roma taw seba' ħa pjaċir, imma li dawk is-seba' jerqasmuhom fil-lobit mhux tiġi qegħdin distakkati mill-Inter. Qed inħossu l-Bart hemm 10 punti, 10 punti taf x'inhuma. Uħsib li Roma ħeġbu l-10 punti hekk. U dan laqas huwa inħabba l-far. Jiġifieri biex l-affarijiet ngħiduhom, jiġifieri u għalhekk nerġa' nirrabja jien meta niftakar fil-finali li serqulna għax bidlunna l-andament kollu tal-kampjonat li jenna, kemm market, kemm preparazzjoni. Biss importanti ferm mela li aħna għaw li qegħdin hawn irridu nagħtu messaġġ hemm barra aħna l-YouTubers li first of all nitalmu ma nkunux u nitkellmu fuq it-timiet tagħna b'dik il-passjoni isna tiġiġ. U tu irridu nkunu nafu u ngħidu abjad abjad iswed iswed. Bit-tim tiegħi bħalissa mhux ovvja li nkun diżappuntat. Meta tara dawk il-plejers kollha, ix-xorti ma tenix, imma x-xorti hija parti mill-ħajja. Taf bħal meta jkollok tnejn min-nies jiftħu bl-istess ħanut fl-istess triq, wieħed ibeħ ħafna u l-oħra ibeħ ftit. U bil-rispett kollu, Roma hemm ħaġa li ddejjaqni onestament. Hemm tara l-programmi, ċerti programmi jibdew jikkummentaw ċerti nies tgħid daw possibbli li huma supporters tar-Roma tibkull meta kull ħaġa jien nemmen. Ħaġa tajba tittaħdem ħafna li mhux ftit, ħafna. U jeħtieġ is-sagrifiċċju u fuq kollox iż-żmien. Ġara mela. Kif qegħdin ir-Roma, f'daqqa waħda biddilna ċerti affarijiet. Jew nkella jaqbdu hemm vizzju ieħor nejjasit. Iwa, Rui Patrizio tilef ħafna mill-qawwa tiegħu. Forsi żmien, forsi għandu affarijiet oħra. M'għadux jaqdina u jiservina kif kien mhux l-istaġun li għadda ma ta' qabel. Mela hemm bżonn first of all bniedem ma nsalbuhx għax dan mhux taġid. Daqs kemm ma nħossar kemm in-support tal-United imma insegwi l-futbol tal-United ukoll għax jiena l-futbol inħobbu ġenerali li mmassakraw lil Maguire. Ħalina dinja. Isna n-nies hekk stess laqas temmina li jagħmilha l-avversarju nifhimha, imma li inti inti is-supporter Benjamin tiegħek supposta timmassakra hekk. Fejn wasalna? Dan logħba supposta l-futbol hija xi ħaġa li taqgħod. Mhux li tkisser. Skużawni l-lejla waqgħet iktar milli fuq YouTuber fuq il-partita ta' Roma ma tkellim xi affarijiet in ġenerali fuq il-logħba tal-futbol, imma jennem il-logħba tal-futbol hija magħmula minn ħafna fractions. Li meta inti ħatalaq fraction sewwa ħeqalek kollox. Biss, il-kampjonat għadu twil. Għadek kart it-tama li il-Roma jibqaw jiġu mal-ewwel 4 postijiet, iva, għadni nittama u apparti minn hekk nispjera issa li għall-logħba li jmiss nerġgħu nkunu hemm. Ma konniex ħażin, it-triq għadha twila. Bħas-soltu, bil-ħin, skużawni ma lajri tirli li għax nħobb ngħid. Nirringrazzjakom tal-qed issegwuna, issa ħanaddu għal spazju ta' riklami u wara ġej il-kollega tiegħi b'iktar informazzjoni u kummenti fuq il-logħba. Insellmilkom u jekk alla ħal naraw il-ħabib tagħna Kopaj Chris li ħajkellimna fuq il-logħba Liverpool West Ham u qabel nagħlaq hawn xi ħadd irid jixtieq jgħidilkom hello il-lejla. Kam Francesco, kam. Ara xaw. Ejdilhom baj. Ħadd ejdilhom baj? Għamilhom baj. Baj u kif ngħid is-soltu. Notte u forza Roma. Good night.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Segwaċi tal-Kamra Sportiva nilqawkom għal programm ieħor Migzon. Illum għandna kemm smajna l-Karl li jitkellem u llum ħankun qed nitkellem dwar ir-rebħa li kellna ġewwa Anfield kontra il-West Ham United, known as the Hammers. Ħankun onest magħkom il-biera jiena llum qed nirrikordi ovvjament eżatt wara l-logħba li kellna il-Liverpool bl-iskorta ta' wieħed rebħa importanti li bqajna telajn klassifika. Jiena però l-bieraħ ma rajtx l-ewwel ħaf. Ma nkunx onest hekk inkun qed nitkellem fuq l-ewwel ħaf, però qatt nara naqa' replays u nista' ngħid milli stajt nifhem jiena l-ewwel ħaf ma kienx tajjeb milli naqa' replay li rajt daqs it-tieni ħaf. Jiena ħadt it-tieni ħaf u qegħdu lindhom is-segwaċi jekk għandix raġun. Lit-tieni ħaf ovvjament anke l-iskor juri konna ferm aħjar. Ma nafx ġralhom il-Liverpool dal-aħħar it-tieni ħaf jilagħbu l-aħjar. L-importanti li nerbħu imma irdu nagħmlu moħħnem għax ġejjin logħbiet ħafna importanti. Jien illum mhux ħandewwimkom ħafna għadni ġej minn safra twila, għamilt ħafna ħin fl-arju allura għad rejnt. U l-ewwel ħaġa li għamilt xħin il-lendjajt mis-safra twila xelt il-mobile biex nara r-riżultat tal-Liverpool. U hemmhekk jien rajt l-iskor ta' 1-1. Il-ħaqt l-ewwel ħaf ma lħaqtux sew kif qedtilkom, il-ħaqt it-tieni ħaf u meta rajt l-iskor 1-1 qatt nara naqa' replays ġara fl-ewwel ħaf. Nista' ngħid u naħseb taqblu miegħi li l-ewwel ħaf il-penalty kien fuq Salah. Salah kien konfidenti aktar mis-soltu fuq il-penalty, kien penalty ċar minn Aguero fuq Salah kieku ma waqfux Aguero żgur kien jiskojja Salah jew ngħidu forsi kien jaqra xi miraklu minn naħa l-gowra tal-West Ham. Il-West Ham skwadra ferm tqila li jiena wkoll ħankun onest li bdejt naħseb li forsi nerbħu vantaġġ ta' wieħed gol differenza. Timijiet l-oħra komplew jgħinuna, aħna komplejna nkabru id-distak fuq ir-rivali tagħna. Żidna d-distak fuq żewġ skwadri importanti l-Arsenal u Tottenham li l-Arsenal u Tottenham ġew bl-iskor ta' 2-2, però wieħed ma jinsiex it-test importanti li għandhom il-Liverpool kontra Tottenham u kontra l-Brighton rispettivament fil-lob tal-Premier League li jmiss ġifieri fil-lob tal-Premier League. Il-Liverpool għandhom żewġ lobiet importanti away minn barra darhom u hawnhekk ħankunu nafu il-Liverpool vera xi jsarfu. Nixtieq insemmi l-Vince minn hawn ħabib tiegħi li jżomm ukoll mal-Liverpool u di qala wkoll. Vince qal mirdu naraw issa l-iskwadra x'vera ssarraf u jiena naqbel ma' Vince hawnhekk. Nemmel li l-iskwadra hija aħjar mill-istaġun li għadda, l-iskwadra qed aktar attenta u l-iskwadra kibret aktar. Ġifieri jiena nemmel li Liverpool hemm ħajkunu kemm mat-Tottenham u kemm mal-Brighton. Ovvjament wieħed irid jara on the day x'ħajġri. Rajna llum li l-Gomez kellu prestazzjoni ferm aħjar, rajna l-McAllister kellu lagħba out of position kellu lagħba tajba wkoll. Importanti nistgħu ngħidu McAllister ta' assist bellezza lil Darwin Nunes. Ballun b'ċentimetru qoddim il-lasta ma jagħmlulekx u mbagħad ballun bħal tal-lum pass sabiħ ta' Alexis McAllister u gowl verament sabiħ minn ta' Darwin Nunes. It-tielet gowl ġie minn cross ta' Robertson daqqa ta' ras, qed ngħidu fl-aħħar 6 minuti, cross ta' Robertson daqqa ta' ras ta' Van Dijk jiġi f'saqajn Diogo Jota li by the way kien substitute Diogo Jota u jiskorja.
Rajna li l-ewwel tlieta li bdew u mid-dera jisom ħebdew iżommu posthom huma Salah, Diaz fuq in-naħa ta' Xelluk u Darwin Núñez striker. Rajna wkoll reġa' beda Curtis Jones flimkien ma' Alexis McAllister u Dominic Szoboszlai, però nistgħu ngħidu wkoll Klopp qed jibda jinkludi lil Lendo u lil Gravenberch bil-mod, jiġifieri ma neħdux sorpriża li l-post ta' Jones jittieħed either minn Lendo jew Gravenberch. Jien nemmen li Gravenberch l qudiem ħajsib postu, plejer komplut ħafna u plejer li ħanaraw ħafna minnu għandu l-fiżik tiegħu u għandu midfielder komplut li jaf jilablek il-logħba ta' number 6 u l-preżenza tiegħu jaf twaqqa' ċertu situazzjonijiet lura milli l-avversarji tagħna jkomplu jattakkaw. Llum ma rajniex il-Konate jibda mal-ewwel fis-sens id-diviża bdiet Matip, Virgil van Dijk, Robertson u kif qedtilkom aktar kmieni Gomez beda fuq ir-right. Trent Alexander-Arnold jidher li għadu mhux lest minn wara l-inġeri li kellu ftit logħbiet ilu, jiġifieri rridu naraw x'ħajjiġri minn Trent Alexander-Arnold. L-logħbiet li jmiss x'inhuma? L-logħbiet li jmiss huma ma l-Leicester fost aktar tardiġi ma l-erba li ġej ġifieri aħna issa l-Leicester li ħankun qed nilagħbu fil-League Cup hija logħba oħra fejn ċertu players li ma kellhomx ċansis jilagħbu s'issa fil-kampjonat tal-Premier League jaf nerġgħu narawhom inklużi fosthom Endo, fosthom Harvey Elliott, jaf nerġgħu naraw il-Gakpo ġeb dal-logħba flimkien ma' Diogo Jota. Ġifieri wieħed għandu jara Klopp biex ħajħroġ u kibdix il-kelleħer flok Alisson ġifieri. Jien nemmen li daw players tittihom il-futbol tittihom il-ħin biex huma wkoll jipparteċipaw f'season li nemmen li ħajkun pożittiv għal Liverpool. Intikom naqa' ratings tal-logħba tal-lum, ovvjament jien ħan nikkummenta fuq it-tieni ħaf l-aktar kif qedtilkom l-ewwel ħaf ħankun onest magħkom ma rajtux. Però ħanati il-ratings tiegħi fuq l-ewwel fuq it-tieni ħaf li kellna Liverpool. Llum nista' ngħid li Liverpool rebħu l-iskor ta' 3-1 mal-West Ham kif ukoll dan l-iskor ta' 3-1 ġabuh ukoll is-City kontra West Ham. Il-West Ham li m'għadhomx il-West Ham li kienu qabel però qed narawhom aktar perikolużi. Mela, għawek nibda ngħidilkom naqa' ratings tiegħi tal-Liverpool kontra West Ham, ħanati ovvjament il-ratings tal-players tal-skwadra tal-Liverpool warajja llum qed taraw il-Darwin Núñez jifraħ u Luis Diaz ma jifraħ miegħu mis-supporters tal-Liverpool ovvjament ferħanin qed inkomplu nżidu l-punti. We are still unbeaten u ovvjament l-unika logħba li ma rbaħniex kienet il-logħba tal-ftuħ kontra Chelsea li nistgħu Chelsea. L-aħjar logħba li kellhom kienet kontrina, aħna ma nafx ġara dakinhar forsi l-ewwel logħba tal-istaġun. Bżajna milli nagħmlu reazzjoni u Chelsea għadhom ma ħadux il-ruħ. Jiddispeċini għas-supporters ta' Chelsea. Imma sfortunatament dak li tieħu meta tibqa' tbiddel u tixri bla doċċ, issa Chelsea jridu jaqbdu mhux jaqbdu jaġlu jerġgħu jnaħħu l-pochettino u jnaħħu nofs skwadra jistikkjaw nemmen xorta li għandhom players ta' kwalità. Ratings kienu Malija Alisson kien ġab il-rating ta' 7.1, Joe Gomez 7.5, Joel Matip 6.8, Virgil van Dijk 8.5 għalija kellu logħba tajba għalkemm forsi l-ewwel goal kien naqa' torti jew leqlajna, Andrew Robertson 7.5, Dominic Szoboszlai 7.7, Alexis McAllister 7.6, Curtis Jones 6.9, Mohamed Salah l-iskujja u kol waqt il-logħba 8.7, Darwin Núñez 6.8 u Luis Diaz 6.9. U kif qedtilkom daħlu aktar taqt madwar logħba Ryan Gravenberch li daħal flok Curtis Jones intieħi rating ta' 6.5, Cody Gakpo li daħal flok Darwin Núñez intieħi rating ta' 6.4, Diogo Jota intieħi rating ta' 7.4 li daħal flok Luis Diaz u Wataru Endo li daħal flok Alexis McAllister intieħi rating ta' 6.5. Għalija man of the match tal-logħba kien Salah, nerġgħu naraw li Salah għalkemm logħba wara logħba qed jibda kważi tista' tgħid forsi ma bedix l-aħħar logħba kontra l-Lask qed ikollu logħbiet u tasks importanti fil-logħba li hu ovvjament qed ikun hemm
fil-goal contribution u għalkemm forsi ma għadux jiskujja dawk l-ammonti ta' gols mal-istaġuna ta' qabel, wieħed għadu rtjana xħajġi dal-istaġuna Mohamed Salah. Huwa fair player importanti għal Liverpool. Jiena l-lum ħani qafaw naddilkom messaġġ żgħir biex nirringrazzja l-sponsors tagħna, l-sponsors li iżommu dal-programm ħaj iżommu jgħinu lill-editur Antonio Lobela jagħmel il-programmi infakkarkom tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel ukoll forsi wieħed ma jkunx għall-programm live jista' jerġa' repetizzjoni fuq il-YouTube channel. U hemmhekk hemm librerija sieħa tal-programm migżomm u kamra u bottaw l-isposta li kellu daw is-sensijiet kollha tal-kamra sportiva u nfakkar li l-programm li miss ħajkun hemm video fej Kert ħajtkellem dwar l-Arsenal, l-logħba tal-Arsenal Tottenham għada fit-8 ta' filgħaxija. Jiena narakom aktar tard din il-ġimgħa u grazzi tal-li segwejtuna. Nispera kelkom weekend mill-isbaħ. Skużawnek forsi konna għajjien illum imma kelli nerġa' ngħidilkom fjax twil. Imma aħna nkunu dejjem hemm għas-segwaċi tal-kamra sportiva u speċjalment għas-supporters tal-Liverpool li jsegwu ir-rokna tiegħi. Grazzi u bħal dejjem ngħidilkom you never walk alone u hemm komplu sejrinek. Grazzi ħafna. Ciao ciao guys.